Il-ħobs tiħel min jaf jieklu, hekk jgħid il-Malti, u min jaf jiekol il-ħobs aktar minn nies ta' dan ir-raħal, mill-Furnara. Għaliex illum qegħdin f'post fejn hawn diversi Furnara, u jiena l-estate li minn sbieħ il-lejl, l-estate il-ħobs. Ħalli n-nies wara li jmorru l-quddies, jekk għad hemm min għad imur, jew inkella jqum filgħodu jbakkar. Jgħaddix il-gazzetta u mbagħad ħobża għall pranz ta' nofsinhar. Ikollhom xi naqax jieklu mhux hekk? Iżda qabel ma ġew l-Fran hawnhekk f'dan ir-raħal, dejjem skont il-kitbiet ta' żmien il-kavallieri kien hawn l-aktar nies deformati bla gost u koroħ. Anzi, skont il-kittieb qabela hawnhekk kien hawn nies bla kulur. Nixtieq inkun naf x'kulur kellhom. Teħdux għalikom ta' ġifieri mhux jien qed ngħid qed nikkwota biss. Dan kollu minħabba li hawnhekk hawn il-wiet il-kbir, allura kien jgħaddi l-miċ kollu sal-marsa minn dal-wiet. U minħabba l-intejjen li kien ikun hawn kienu jiġu l-aktar nies li huma foqra. Iżda mbagħad bdew jiġu l-Fran, u r-raħal intala kollu Furnara, jaqdi lin-nies tal-belt u l-kavallieri. U tant kotor ir-raħal li il-Furnara bdew jixirfu rashom il-barra u rridu jieħdu id-drittijiet tagħhom. Tant li fl-1780 għamlu strike aktarx l-ewwel azzjoni industrijali tal-Furnara. Għaliex ma rridux jaqdu lin-nies tas-suq tal-belt. U l-Gran Mastru Derowan qabżitlu ir-raek għallhom xi ġifieri mattunix il-ħobża ta' kuljum. Din anke fit-talba tal-missierna nsibuha ħobżna ta' kuljum għatina llum u mbagħad tiġu intom il-Furnara u ma tidux taħbu l-ħobż. U setta minn daw it-13 li għamlu dal-istrajk weħlu ġimgħa ħabs. Xejn. Ejja naħseb inbaħtu fejn ġejna llum u ejja ħankomplu mal-ġimgħa li għaddiet mir-raħal ta' Ħalqormi ħanaraw x'ħajoffrilna. Emmu, daqqu nofsinhar. Ħanitlaqgħu ħammur norqod. Aħna mhux hekk jgħidulna sa nofsinhar irġiel. Ħaqni, il-nilejl sħiħ għaddej mhux hekk. Ħalqormi minn żminijiet antiki ferm kien marbut mal-produzzjoni tal-ħobs u għall-ammont ta' fran u Furnara li jħaddar. Sabiex wieħed seta' jagħmel il-ħobs, naturalment kellu bżonn l-ingredjenti kollha, speċjalment it-tqiq. Fi żmien il-kavallieri, it-tqiq kien jiġi importat minn barra, b'mod partikolari mill-gżira qariba ta' Sqallija. U għalhekk kienu laħqu ftehim għal tali importazzjoni. Iżda minħabba l-prezz ta' tqiq ma kienx wieħed stabbli, iżda jiġi determinat skont il-produzzjoni ta' tqiq li jkun disponibbli u anki għal fatt li pajjiżna kien qed joktor u rid aktar kwantità ta' dan il-prodott, ġie deċiż li nippruvaw infendu għal rasna. Dan ukoll kien se jnaqqas l-infiq tal-produzzjoni u d-dejn ma' Sqallija li beda jakkumula ma' żmien. Għaldaqstant dew jimnew l-imtieħen tar-riħ għall-produzzjoni ta' tqiq. L-imtieħen kien kollhom il-loħ li jitqabdu mal-makkinarju li kien hemm mat-tambur fuq ġewwa bil-mekkaniżmu għat-tħin.
Il-parti t'isfel kienet isservi ta' residenza għall-familja tat-taħħan u n-nies kienu jiġu jixtru direttament it-tqiq mill-mitħna. Il-kostruzzjoni tal-imtieħen tar-riegħ madwar Malta kien investiment tajjeb ħafna, tant li l-kavallieri kienu jorbtu fondazzjonijiet apposta biex imexxu il-profitti li kienu jiġu akkumulati fi proġetti oħra. Fal-Qormi ukoll inbniet mitħna tar-riegħ għal din il-produzzjoni mill-Fondazzjoni Cottoner fl-1682. Din il-mitħna hija magħrufa bħala il-mitħna tal-Erwieħ. Dan l-isem ġie mogħti għal ħabta tal-1830 mill-familja tat-taħħan Gian Battist Sammut, għaliex dawn kienu jgħidu li fil-għaxija waqt li huma jkunu qed jitħnu kienu jaraw pellegrinaġġ ta' erwieħ għaddejjin, jinżlu n-niżla u jiksru lejn iċ-ċimiterju tal-infetti. Jista' jkun li din kienet lajja mill-familja nnifisha sabiex ma jkunx hemm kompetizzjoni ta' produzzjoni simili fl-akwati minħabba li fl-1838 il-gvern neħħa il-monopolju li kellu fuq l-imtieħen. Il-mitna hija magħrufa wkoll bħala ta' Pampalaw. Aktar tard, il-mitna mbaqgħetx fl-użu oriġinali tagħha għaliex malli waslu l-Ingliżi, il-makkinarju nbidel f'wieħed aktar teknoloġiku u ma' żmien din il-produzzjoni antikwata inqatet għal kollox. Għalhekk, il-mitna bdiet tintuża biss bħala residenza u aktarx iddubbat il-laqam ta' xi ħadd li kien joqgħod fiha hemm laqam dan il-mod, il-Pampalaw. Illum din il-mitna tinsab taħt it-tmexxija tal-Kunsill Lokali tal-Qormi. Nisperaw il-qudiem terġa' tieħu r-ruħ u forsi tingħata lil min jista' jutilizzaha b'mod differenti, anki bħala residenza. Under pressure, no more time. Can we make a move? Overthinking, you and I. What do we have to lose? Wasalna issa għal-parti reliġjuża tar-raħal. U jkollna nibdew mill-antiknet, allura ma nistgħux ma semmux lil San George Martri. Għal dak minnkom li ma jafux min kien San George, dan kien raġel. Naħseb mill-isem indunajtu. U li kien soldat Grek mill-Kappadoċja. Ħafna jafuh bħala George tal-Idda. Dan San George ġie maqtul fis-sena 303 għaliex ma rridx jiġħad il-fidi nisranija tiegħu. U allura minn hemm baqa' magħruf bħala San George il-Megalomartri, jiġifieri martri kbir. Jaf kien fih tifel meta qatluh. Ma' San George hemm marbuta leġġenda li ħafna mill-qriem ma jafu, kemm jemmnuha ma nafx. Skont il-leġenda dan San George meta kien soldat kien sema li hemm prinċipessa maħtufa minn dragun sabiex joqtolha. U allura George biqlu bija li ma bħala rikeb żiemel u mar jiġri fuq id-dragun. Prova jikkalmah u jimmansaħ mill-li seta tefalu biċċa laħam tal-friża. U malli ra li dan ikkalma qabad ix-xabla tiegħu taħt daqtej tajba ta' xabla u qatlu. U malli ra li dragun ma tħarrikx, mar u salva l-prinċipessa. X'sar il-prinċipessa ma nafux, imma li naf żgur u li minn dakinhar San George baqa' dejjem impitter fuq żiemel bid-dragun taħtu. U San George biż-żiemel u bil-leġġenda tad-dragun kollox daħal anki fil-wiet tal-Qormi. F'Malta, il-Knisja prinċipali kienet dik tal-Katedral tal-Imdina li bniet fis-sena 58 wara Kristu, meta ġie San Pawl iżurna qalb tagħla u Malta. U fl-istess perjodu kien hawn mibni wkoll is-Santwarju tal-Madonna tal-Mellieħa. Imma ġew l-Arab u l-binu tal-knejjes waqaf għal kollox, sakemm ħlisna minnhom u ġil kontiru ġieru sabiex jarġa' jolli il-fidi nisranija hawn Malta. Tantu hekk li meta ġie l-Isqof Dużina li kien mibgħut propju mill-Papa Gregorju 13 minħabba d-disgwit li kien hawn bejn il-Gran Mastru Lakassier u l-Isqof ta' Malta Rojas, żar 469 knisja u għamel rapport għal kull waħda minnhom. Kellu x'jikteb? L-iktar parroċċa antika wara dik tal-katedral hija dik ta' San Lawrenz tal-Birgu li bniet fis-sena 1090. U fl-istess perjodu ibnew ukoll 8 viċi parroċċi.
sabiex ikunu jistgħu isostnu il-fidi reliġjuża tal-komunità Maltija li dejjem kienet qed tikber. Aktar tard, fl-1436, l-Is of Demello ollilhom it-titlu għal parroċċi awtonomi, waħda minnhom tkun propju dik iddedikata lil San George Megalomartri ta' Casal Kurmi. Jew ħal-Qormi. Il-Knisja ta' San George hija waħda mill-eqdem knejjes u parroċċi li hawn f'pajjiżna. U li bis-saħħa tal-kappillan Dun Giulio Lombardi fl-1456 din ġiet imkabbra fid-daqs tagħha sabiex isservi aktar lil parroċċani fidili tal-komunità. Dan kollu qiegħed imniżżel f'iskrizzjoni bil-Latin li hemm fuq il-ħaj tagħha. Fil-vista li għamel Monsinjur Pietro Dusina fl-1575 huwa sab li f'ħal-Qormi biss kien hemm madwar 16 knisja, b'6 oħra li kienu jinsabu fil-limiti tiegħu. Wieħed irid jiftakar li fi żmien il-konfini ta' ħal-Qormi kien ħafna ikbar milli nafu llum. Fl-1584 il-Knisja parrokjali reġgħet ġiet imtella grazzi għal ġbir tad-devot tal-Inħawi li xtaqu li jkollhom knisja isbaħ u aktar adattata. Madankollu, il-koppla l-kbira li għandha ittellet aktar tard, fl-1684 fuq id-disinn tal-perit magħruf Lorenzo Gafà. Il-Knisja dedikata lil San George Martri ġiet ikkonsagrata solennement mill-Is of Alferan de Bussan fis-6 ta' Mejju tal-1731. Ma' żmien saru diversi bidliet din il-Knisja bil-għan li tikber u tisbieħ, fosthom fl-2001 bit-berik tal-qampina l-ġdida bl-isem ta' Georgia. Din il-Knisja li ġa kienet intella fil-grad ta' arċimatriċi, peress li minna ħarġu diversi parroċċi oħra, reġgħet ħadet titlu ieħor u ġiet mollija għad-dinjità arċipretali bl-approvazzjoni tas-Sagra Kongregazzjoni tal-Konċilju nhar 30 ta' April tal-1953. Il-kwadru ewlieni sar minn Mattia Preti u juri il-martirju ta' San George, filwaqt li fl-isfond tidher il-leġenda tal-qaddis b'San George żagħżugħ riekeb żiemel fil-mument li kien se joqtol lid-dragun biex isalva lill-prinċipessa. Preti aktar xwettaq l-aħħar xogħlijiet tiegħu f'din il-Knisja. Flimkien ma' dan il-kwadru hemm ukoll pittura tal-Missier Etern li ġiet imwettqa wkoll minn Preti. Il-vara titolari ta' San George saret mill-iskultur minn ħal-Qormi Pietro Felici fl-1738 u ħarġet għall-ewwel darba fl-1741. F'din il-parroċċa għadha sseħħ it-tradizzjoni li ta' kull sena tiġi ċċelebrata purċissjoni bwieda fil-ħadd tal-Pentekoste sal-Knisja tal-Ħlas. Fl-1813 kienaw il-marda rrida tal-pesta li ħadet diversi ħajjiet. Pandemija kbira minħabba l-miċ li kienaw. Insomma, kollha tafu xi tfisser pandemija xilkom tisimgħu mhux ħażin. Epidemija marda li tolqod diversi nies f'diversi pajjiżi. Insomma, dwar dan u dwar il-pesta nitkellmu aktar tard. Għax li qrima laqtithom sew, Tantu hekk li bdew jitolbu lil wieħed mill-qaddisin protetturi kontra l-marda tal-pesta, San Bastian, u talbuh ngħid. Fir-Raħal kien hawn diġà kappella dedikata lill-istess qaddis, il-San Bastian, kappella antika li tissemma fir-rapport ta' Monsinjur Dusina, fejn jgħid ukoll ma kienitx indokrata sew kif inhu xieraq. Allura Bastianu kien diġà mitla mar-Raħal u mar-Raħala wara li l-pesta ddiet. In-nies li baqgħu ħajjin, naturalment għax l-oħrajn kienu diġà mitforin taħt it-trab, tellaw statwa ta' San Bastian fil-pjazza sabiex tidher minn kulħadd bħala ringrazzjament li għadda kollox buċċ il-ġejt.
Iżda ma tantx damet tidher, għax aktar ma bdiet tikber il-popolazzjoni, aktar beda jikber il-bini madwara. San Bastjan, meta ma stax jara l-orizzont, ma baqax ferħan, u biex ma jibqaw xurtaw u jibqa jipproteġihom kontra il-mart bħal pesta, in-nies tar-raħal iddeċidew li jtellaw knisja għadu nur San Bastjan. Fl-1873 kien hemm ċertu wieħed Michelangelo Azzopardi li dan talab l-isqof biex jibni knisja ikbar mill-kappella li kien hemm. L-isqof aċċetta l-proposta biex forsi Monsignor Dosina ma jibqax jgħid li kien il-kappella kienet mitluqa u mwarba. Ix-xogħol beda mill-istess Michelangelo u ħatnu kola fl-1880 taħt il-kappellan Donald Cellul. Mela isimgħu din. Mela fil-post fejn għażlu fl-art biex timbena l-knisja kien hemm ħanut ta' ċertu wieħed Masu Farrugia. Dan ħanut kien ilu hemm żmien għomor. Daw talbuh sabiex kunu jistgħu jixtru ħanut u jwaqqgħuh biex timbena l-knisja minn floku. Iżda Masu kellu rasu ibsa u ma rridx jaf. Allura x'għamlu? Stennew jidlam, marru kiss inkiss u ħattewlu l-ħanut fradda ta' salib. Wara ħalsuh, naturalment, iżda Masu miskin spiċċa unemployed mill-lum għall-għada. Il-knisja damet ftit biex timbena għaliex flus ma kienx hemm biex imbagħad tlestiet u tbirket minn Monsignor Giuseppe Mercia fl-1890. L-isqof Mauro Caruana fl-1918 olla it-titlu tagħha għal parroċċa sussidjarja, jiġifieri xorta waħda taqa' taħt il-patroċinju tal-parroċċa ta' San Giorgio. Sabiex fil-25 ta' Ottubru tal-1935 il-Knisja ta' San Bastjan ġiet iddikjarata parroċċa indipendenti u kollha ferħu Viva San Bastjan bdew jgħidu u jġildu kontra ta' San Giorgio. Wara l-Knisja ta' San Sebastian laħqet parroċċa, bdiet tinħass il-ħtieġa li knisja eżistenti titkabbar ħalli sservi aktar lid-devoti tal-inħawi. Il-kappellan Alwiċ Bsajla li ħabbrek ħafna sabiex din il-ħolma ta' residenti Bastjaniżi issir realtà, irnexxielu jikseb art mingħand il-gvern bil-kuntratt li sar f'Jannar tal-1939. Il-perit imqabbad kien annetto mifsut ellul li ppreżenta l-pjanti li ġew disinjati minn Arthur Zammit. Minħabba l-gwerra, il-bini ta' din il-knisja ma stax jibda u wara l-gwerra spiċċat tqiegħdet l-ewwel ġebla mill-Arċisqof Gonzi fis-27 ta' Jannar tal-1946. Il-bini tal-knisja beda miexi pass kajman ħafna, bil-ġebel użat jinqata' direttament mill-lok tal-bini. Mal il-kripta ġiet imsaqfa, saret l-ewwel qudiesa fil-Knisja l-ġdida fil-15 ta' Frar tal-1948. Minħabba dan id-dewmien u anki sabiex jitnaqsu l-ispejjeż, ġie deċiż li minn barra l-ġebla Maltija tal-Franka jintuża wkoll il-konkrit. Issa x-xogħol beda miexi ġmielu u ġie magħmul fi żmien 3 xhur biss, minn Diċembru tal-1977 sa Frar tal-1978. Il-bini tal-koppla ġie mibdi fix-xahar ta' wara. U wara ħafna xogħol, fit-19 ta' Ottubru tal-1980 tqiegħed u tbierek is-salib fuq il-koppla. Il-berik solenni ta' din il-knisja sar mill-Arċisqof Giuseppe Mercia u nhar 19 ta' Jannar tal-1986 ikkonsagra. L-istatwa titolari inħadmet mill-iskultur George Borch mill-Belt Valletta u nġibet fir-raħal fid-9 ta' Lulju tal-1944 wara li l-kappellan Bsajla
avviċina lilu u l-iskultur ieħor, Vincent Tapap, sabiex jagħmlu abbozz għal din l-istatwa tal-injam. Minn fost it-tnejn, il-Kumitat tal-Parroċċa għażel l-abbozz ta' George u ġie kkummissjonat biex iwettaq l-istatwa fi żmien 8 xhur bis-somma ta' 160 sterlina, ekwivalenti għal madwar 11,000 euro tal-lum. U issa ngħaddu għall-pesta tal-1813. Wetkom mhux hekk? Fit-28 ta' Marzu tal-1813 daħal fil-port ta' Malta il-vapur San Nicola minn Lixandra, post li kien diġà laqtitu il-pesta. L-awtoritajiet Ingliżi li kienu fil-ħakma dak iż-żmien daqqitlhom il-qampina mal-ewwel u kienu lesti għalihom. Żewġ baħħara li kienu propju fuq il-vapur kienu diġà bdew iħossu s-sintomi ta' dil-marda u wieħed minnhom spiċċa miet abbord u ntefa' fil-baħar għal falħut sabiex jagħmel naqas spazju fuq il-vapur. Malli waslu fil-port qabduhom u tefaqhom kwarantina ġol-bini tal-Lazzarett il-bogħod min-nies. Fi żmien ġimgħa anki l-kaptan u baħri ieħor spiċċaw mietu bil-marda tal-pesta. Avolja ħadu l-prekawzjonijiet kollha, xorta waħda il-pesta infirxet fil-Gżejjer Maltin. Bdiet minn ħanut ta' wieħed skarpan fil-Belt Valletta li għalkemm kien jinħeba wara dil-professjoni ma kien skarpan xejn għaliex kien ibbieħ il-merċa bil-kontrabandu. Mela x'inhu? Mela dan għaref aktarx li kien qabad u mar jisraq l-oġġetti minn fuq il-vapur San Nicola li kien għadu kif daħal. U l-oġġetti naturalment kienu wkoll infettati bil-marda. U spiċċaw mardu kemm u familtu kollha. U anki dawk il-persuni li xtraw xi oġġett bil-kontrabandu minn għandu. Kemm ilna ngħidu dil-marda nfirxet ma' Malta kollha. U l-awtoritajiet bdew jaraw x'jagħmlu sabiex ma tkomplix għaddejja l-imxija. Żgur li tallimtu għad il-kelma daqs kemm ilkom tisimgħu fuq il-COVID-19. U l-istess kif qed jagħmlu llum il-ġurnata, anki dak iż-żmien talbu lin-nies sabiex ma joħorġux mid-dar. Mhux talli hekk, talli lil dawk l-infettati jibdew jagħtuhom mediċina, xi tip ta' anesteżija jew l-oppju, sabiex imutu malajr u ma jkomplux ixerdu l-mart u jinfettaw il-ħadd ieħor, ma kellhomx kura. L-aktar impjiegi infittex bla dubju kien dak tad-deffin, għaliex kien mitlub mill-gvern sabiex idur it-toroq tal-madwar u jara f'liema dar jista' jsib il-katafru ġdid. U tajdu li allura ma da kollu ħal-qormi x'għandu x'jaqsam. Għax ftit xhur il-marda bdiet tispiċċa, bdiet batti, ħlief fir-raħal ta' ħal-qormi. Għax in-nies kienu stinati wies rashom jibsa, ma rridux jafu li joqogħdu ġewwa d-dar u rridu bil-fors joħorġu. U allura l-gvern qabżitlu u ġalhom joqogħdu kwarantina obbligatorja ġod-dar tagħhom. Mhux talli hekk, talli dawwarhom bħaj doblu u bis-soldati skerati biex żgur ma joħorġux mir-raħal. U tafu li anki Għawdex spiċċat inħakmet mill-pesta grazzi għal għaref ieħor minn ħal-qormi, ċertu Angelo Gallen. Li dan kien qabad kaxxa xi affarijiet, oġġetti u tellaħħa ġo Għawdex. Bil-kaxxa kienet infettata bil-marda tal-pesta. U miet jumej wara, it-tifla tiegħu mietet 6 ijiem wara u Għawdex tħalla jibla dil-kanna tal-pesta minħabba fih. Għalhekk kuti talmu mill-istorja. U meta jgħidulna xi ħaġa l-awtoritajiet tkunu ostinati u għabduhom ibqgħu f'darkom u toħorġux. F'ħal-qormi nsibu numru kbir ta' knejjes oħra u kappelli li ġew mibnija matul iż-żmien u li ħafna minnhom għadhom attivi sal-lum. Fost dawn insibu numru kbir iddedikati lil Madonna, pas-santwarju tal-Madonna tal-Ħlas li semmejna aktar qabel, li aktarx imbena lejn l-aħħar tas-seklu 15.
Il-Kappella ta' Santa Marija tal-Blat li bniet fis-seklu 16 u hija msemmija wkoll fir-rapport li ħejja Monsinjur Dusina. Il-Kappella ta' Santa Marija ta' Qrejċa, iddedikata li tluħ is-sema ta' Marija, aktarx mibnija fis-seklu 16 u msemmija wkoll fir-rapport ta' Dusina. Il-Kappella tal-Madonna tal-Unzjata bl-ewwel knisja tinbena fil-bidu tas-seklu 16 u reġgħet ittellet wara l-ġiet ipprofanata fl-1663. Il-Kappella tal-Vitorja li ttellet flok knejjes oħra antiki li ġew profanati fl-1650, iddedikata lit-twelid tal-Madonna, magħrufa wkoll bħala tal-Fuqqanija fost oħrajn. Il-laħwina xem, għax kulħadd iħobba u jitloba l-Madonna kif sewa xieraq. U apparti dawn, hemm ukoll il-Madonna tad-Doluri u tar-Rożarju li ma semmejniex. U niċeċ, kemm trid. Żgur li wara li ġralhom bil-pesta rdu jkunu b'700 u minn tal-ewwel sabiex jiskansaw marda simili u kellhom raġuni, għax issa tfaċċa il-COVID-19. Ħanajdilkom, ta' min, jekk għadkom biċ-ċans tiġu ftit leħal qormi għax hawnhekk safe żgur, għax għaddisin kollha, jirna xilkom tiskansawa. U jiena ħallikom ħaninġabar ukoll lejdari għall-kwiet għax naħseb ħadtilkom raskom hu dal-paroli kollu. Imma nispera li tallimtu xi ħaġa fuq ħall-qormi. U anki intom il-qrima, alla volja jgħidulkom sa nofsinhar, kellkom iċ-ċans taraw il-programm għax għadu l-ħin. Għanaf li sar il-ħin jaħasra ħana tara. Sena, qabel nagħlqu, irdu nieħdu l-istessu tal-okkażjoni, mhux hekk? Melejja, itħaqlu ftit mir-raħal ta' ħall-qormi, għar-raħal li jmiss.